Il-Ministru Jimborċ konferma li għal Joseph Muscat u privileġġjat aktar minn Roberta Bela tant li jikkomunika miegħu iżda mhux mal-lider. Wara li fl-intervista tal-aħħar jiem Muscat qal lill ġurnalista Lavin Malta li jikkomunika ma' diversi membri tal-Kabinet Laburista attwali iżda mhux ma' Roberta Bela. There were many people who spoke to me, many people from within government. Well, I don't know. I didn't speak to the Prime Minister. Kien Jimborċ innifsu li konferma li wieħed minn dawk li Muscat jikkomunika miegħu. Mhux tal-li hekk tal-li jikkomunika miegħu bil-qalb kollha f'konferma oħra li hu parti mill-klikka ta' Joseph Muscat. Jiena għatta kemm il-darba nitkellem ma' kulħadd, nitkellem ma' Dr. Muscat u nitkellem ma' kull min ikellimni bil-qalb kollha. Tal-istess opinjoni anke l-Whip Laburista Glenn Bedingfield, ex-kollega ta' Muscat, anke fi żmien meta tnejn kienu ġurnalisti tal-Midja Laburista li anke hu konferma li jikkomunika ma' Muscat regolarment. Jiena mhux se ngħidlek il-konverzazzjonijiet privati li kolli ma' Joseph Muscat. Nasib dak huma affarijiet privati. Quddiem il-kriżi li ħakmet lil-Labor bejn il-klikka ta' Roberta Bela u l-klikka ta' Joseph Muscat, il-Ministru Jimborċ ħass li ma kellux għaliex jidħol fil-kredu tant li għalinna nistaqsu lil Muscat jew lil Bela dwar għaliex il-mexxejja taż-żewġ klikek ma jitkellmux bejniethom. U dan taħt għajnejn wieħed mill-uffiċjali tal-Ministeru li rekordja lil ġurnalisti jistaqsu biex imbagħad xandarhom fuq Facebook. Ma naħsibx li ma jikkomunikax ta'. Musta dika weġiba lilu jew il-Dr. Abela mhux hekk. Barra minn hekk u minkejja li fl-2019 Muscat kien iddikjarat bħala l-aktar politiku korrott fid-dinja, skont Jimborċ l-eks Prim Ministru jagħti ħafna pariri tajbin. Dr. Muscat jagħti ħafna pariri tajbin. Sa dan it-tant fl-istess intervista mal-Lavin Malta, Muscat ikkonferma li sentejn ilu matul il-ġlieda leadership kien hemm patti mxajtan fis-sens li persuna oħra kienet interessata tidħol għall-ġlieda iżda kien suġġerit biex din il-persuna ma tipparteċipax. Iżda mistoqsim il-ġurnalisti Jimborċ ċaħad laqat kien parti minn dan il-patti mxajtan.